Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ħanara ta' fuqiex din. Liema festa popolari se niċċelebraw dal-waqt? Il-miliet. Il-miliet hija l-aktar festa popolari madwar id-dinja kollha. Qatt baqa' ftit ġranet veru, però ħafna preparazzjonijiet irridu jibdew minn qabel. Bħal pereżempju ix-xirja tal-ingredjenti għall-ikla tal-miliet. Wasal il-ħin li nilagħbu logħba flimkien. Ħantikom ħiel u waraw taqtaw x'inhu l-oġġett li qed insemmu. Donnu malfa kbira u mawġa. Ikollu l-biċċa t'isfel nofs tont u manku twil. Nużawh biex intellaw ikel li jkun fih ħafna meraq bħal xi soppa jew brodu. Ħantikom ftit ċans taħsbuha. Tajtu x'inhu? Kuċċarun. Il-kuċċarun hu wieħed mill-lodda li nsibu fil-kċina. Bih intellaw is-soppa jew il-brodu biex neqelbuh fil-platt. Ħafna drabi tkun kbira. Ikollha bieba u fiha npoġġu affarijiet li rriduhom jibqgħu friski u kisħin, bħal ngħidu aħna l-ħalib, il-ġobon u anke xi fliexkun ilma fis-sajf. Ħanara tajtu x'inhi. Bravi, il-friġġ. Il-friġġ hija parti mill-kċina u fiha nżommu affarijiet li importanti jibqgħu friski u kisħin. Għax hekk inżommuhom barra mill-friġġ, jispiċċaw jaqtaw jew jeħżienu u ma jkunux tajbin biex nikluhom jew nixorbuhom. Allura, meta niftħu l-friġġ, importanti li ma ndewmuhiex miftuħa ħalli ma titolx sħana fil-friġġ. Din tkun forma ta' ċilindru mimdud u f'kull tarf ikollha manku. Nużawha biex niftħu l-aġina għal xi torta jew xi pizza bnina. Il-laħwa kemm tajtuha malar din, l-embuba. Il-embuba nużawha billi nirrumblawha fuq l-aġina biex l-aġina niċċattjawha u tkun tajba biex nużawha f'xi torta. Hemm xi ikel li huwa marbut ma' din il-ġurnata, bħal dundjan il-forn. Ħafna drabi dawn jittieklu waqt l-ikla tal-miliet. Imbagħad hemm ħafna ħelu li ġeneralment jittiekel biss f'dawn iż-żminijiet tal-miliet, bħal xi panettone. U xi ngħidu għall-kejk tradizzjonali tal-miliet? In-nanna tiegħi tgħidx kemm taf tagħmlu? U anke l-pudina il-pudina tan-nanna ma nibdilha ma' xejn. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.